Il-Fondazzjoni tal-Iskejjel ta' Għada li hija fondazzjoni biex tibni u tirranġa l-iskejjel tal-Gvern għandha dejn ta' 73 miljun euro mal-banek. Dan id-dejn għandu jitħallas sa jannar li ġej. Dan huwa fost numru ta' affarijiet inkwetanti li nstabu fil-Ministeru tal-Edukazzjoni u li tkellem dwarhom il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt il-programm Sibt il-Punt ippreżentat minn Manuel Mikalle fuq One Radio. Il-Ministru qali taħt gvern preċedenti ma kinux saru arranġamenti dwar kif għandu jsir il-ħlas lura lil-banek. Apparti minn hekk għandna bżonn il-flus issa għal programm tagħna tal-5 snin li ġejjin. U allura għamilna arranġamenti oħra biex nisselfu 50 miljun euro oħra biex nagħmlu x-xogħol ta' bini ta' skejjel ġodda u ta' tisbieħu r-ranġar ta' bini tal-iskejjel li għandna għal 5 snin li ġejjin. Brati ta' imax vantaġġużi ħafna. Il-Ministru Bartolo tkellem ukoll fuq l-importanza li l-Gvern qed jagħti biex jinvesti aktar fil-Gżira Awċija biex isir tibdil u tiġdid kemm fil-qasam edukattiv u kemm fil-qasam tax-xogħol. Realtà Awċija hija realtà differenti minn tagħna u naħseb għandna nagħmlu minn kollox biex flimkien mas-settur privat naraw kif noħolqu l-kundizzjonijiet meħtieġa għal tiġdid ta' ekonomija hemmhekk, ta' tiġdid ta' investiment u biex noħolqu opportunitajiet anke għall-Awċin. Gvern qed jaħdem biex jagħti spinta kbira lill-edukazzjoni vokazzjonali. Nagħtu spinta kbira l-edukazzjoni vokazzjonali mill-primarja u anke fis-sekondarja u se nagħtu enfasi kbira lil skemi ta' apprentistati u ta' taħriġ u kemm jista' jkun studenti kemm fl-EMCAST kif ukoll fl-università li jkunu esperjenzaw da u xogħol qabel ma jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Intant il-Ministru Evarist Bartolo semma wkoll li ser ikun hemm xi tibdiliet u tfassil fil-kurrikulu u anke fil-binjiet tal-iskejjel u l-kulleġġi. Fost il-bidliet hemm dawk li ser isiru fid-9 kulleġġi ta' Malta fi waqt li f'dak ta' Għawdex mhux ser ikun hemm l-ebda tibdil. Il-Ministru qal li saru numru ta' proposti u suġġerimenti inkluż mill-Union tal-Għalliema li ma' proposti ser ikunu diskussi biex bekk isir tibdil neċessarju.